شروال تلعب لارتي في الحياة تاعنا تاع كل يوم. كيربي الكروانا هو مأيوس بحال واحد من الارتيستي أولانين في مالطا. الارتيستي مخدم باش يرسق لارتي في جين تاع البوبليكو. في الستينيات كان انكا خدم في اوكارو تاع الكارنيفال، وفي 1990 فتح اونيك كلمتنا بحال تشنترو الكولتورا وصنايا. تلمتنا قد تسير نتيجة تا بوبليكاتيوني جديدة اللي تتكلم دوار الهيا بيرسونالي والشغل تا كيبريل كاروانا. Gabriel tul ħajtu kollha ippersista li jkun oriġinali. Dejjem xtaq li jkun differenti minn ħadd ieħor, ma mhux li jkun differenti just biex ikun differenti, però kellu skop. U rrid li jintroduċi l-idjoma ġdida fl-arti, l-arti moderna, l-arti astratta f'Malta, u dan hu li rnexxiru jagħmel kien wieħed minn tal-bidu. Għalhekk ngħidulu pioneer. Pioneer of Maltese modern art, għax irnexxielu jiġi bl-arti moderna Malta u jiġi baqrib in-nies kif qed naraw hawnhekk. U irnexxielu jiżomm ċertu childlike qualities, naivite ngħidula fl-arti li xi ħadd bħal Picasso kien jgħid l-artist għandu dejjem jipprova jistinka biex iġiba lura. Picasso kien jgħid li it-tfal kollha artisti, però meta nikbru ninsew kif inkunu artisti. U Gabriel baqa hekk jisu biex tifel fis-sens ħażin, imma dik il-kreattività, dik is-sens ta' joie de vivre dejjem baqgħet fih. Għandu ċertu spirit, avolja l-ħajja forsi poġġitu f'sitwazzjoni li mhux daqshekk sabiħa llum, xorta għadu jħares lejn il-ħajja b'mod pożittiv ħafna, għandu tfal u l-mara li huma ta' support kbir għalih u dan il-ktieb kien u li ju anka ħabba fihom, għandhom arkivju impeccabbli kemm irnexxilhom jiżommu jiġemgħu affarijiet tal-ħajja ta' Gabriel, għandhom teżor fil-fatt hemmhekk. Provajna ndaħlu kemm stajna biex il-ktieb apparti li juri dawn il-50 xogħol fuq karta ta' Gabriel huwa komprensiv fis-sens li jagħti biografija sħiħa tiegħu. Twelit tiegħu, il-familja tiegħu, il-background tiegħu, meta beda jmisma l-arti, il-karnival f'Malta, meta sifer, meta mar Perugia, meta mar Detroit, u kif daw l-esperjenzi jenuħ biex Malta iġib din l-arti ġdida. U li aħna għadna sal-lum qed nippruvaw napprezzawha din l-arti moderna. Gabriel bħala ħabib, naħseb il-ħbiberija tmur lura kważi 60 sena. Bħala artista kien dejjem, jiena niftakru dejjem, fil-istorja ta' Alice in Wonderland, meta il-fekruna tgħid li speċi I cannot stick my neck out without getting into trouble. Għaliex hu kien dejjem artista tal-avangwardja, kien dejjem bl-Ingliż ngħidu ahead of his time. Fideh, għax għandu dik li forse tista' tissejjaħ Midas touch li kull ma jmissu jsir arti. Jiena niftakar fis-snin 60 meta kien f'esibizzjoni li llum huwa l-Mużew tal-Arkeoloġija, kien għamel tires suwed u kulħadd inkwieta fuqhom daw, u pereżempju kien ħa biljett tal-bass minn Balzana għal Belt u esebieħ grandieħ u għamlu però bid-daqqa tiegħu rnexxielu jagħmlu biċċa xogħol tal-arti. Gabriel dejjem kien inventiv. Jiena l-iktar ħaġa li aħna mira saf din il-pubblikazzjoni tad-ditta kajt hija li huwa dej minn perjodu diffiċli ħafna. Jiġifieri fiżikament kellu problemi, però rnexxielu li s-sofferenza idawwala bil-ħajja tal-ġmiel, bil-ħajja tal-qalb, bil-ħajja ta' speranza kbira. U qisu ġralu bħalma kien ġralu Matisse. Matisse meta ma setax ipinġi iżjed beda juża l-imqas u jqatta' biċċiet tal-karti u jien jgħid li l-arti li jagħmel meta kien jqatta' l-karti hija propju l-iktar arti importanti għalih. U naħseb li Gabriel issu sab enerġija ġdida u di verament hija anke lezzjoni għal ħajja
għal-ħajja tagħna tal-lum li tant għandna sofferenzi, tant għandna gwerer, tant għandna dispjaċiri kbar fil-ħajja li aħna dawn nirbħuhom u mhux biss nirbħuhom. Jiena nista' ngħid li ifakkarni ħafna fl-artista Messikana Frida Kahlo. Frida Kahlo qalet meta tilfet saqajja tnejn kien hemm inċident tat-traffiku ta' minn għalija xi tren. U hi qalet, feet, what do I need you now? I have wings to fly. U naħseb li Gabriel ukoll għandu l-ġwienaħ li dawk il-ġwienaħ qisu jerfa ruħu u jirnexxielu li l-ġmiel tal-ħolm tiegħu jagħmlu realtà biex lilna proprju jtina rigal ta' ferħ, ta' speranza u ta' arti verament valida. Aħna minn konna żgħar il-papa dejjem fl-arti, dejjem jew jitla' għall-evening classes, dejjem niftakruh jagħmel exhibitions jew morru l-fine arts jew insifru l-Italja jew l-Ġermanja jew morru Pariġi għall-exhibitions. U l-ħajja dejjem kienet interessanti u mimlija ġifieri u għada sal-ġurnata tal-lum ġifieri jevolja qed jikber u għandu żmien ġifieri xorta dejjem attiv inkollu ipinġi non-stop ġifieri ma għajmin ikollu biċċa karta jimlija. U jekk ma jkollu xoħra bat idaw wara u jagħmel ipinġi xi ħaġa fuq wara. Dal-aħħar żmien konna aktar in a way close minħabba dal-ktieb li ħarġu fuqu u ħdimt in a way iktar miegħu ġifieri. Għadna neħdoħsib il-mitħna ġifieri qed nirranġaw qabel inkomplu nirranġaw nibnu fuq l-affarijiet li jagħmel. Imma bħala papa artist esperjenza unika naħseb. Il-ktieb Gabriel Caruana jagħodna fuq il-vjaġġ li esperjenza tal-artist. Jitkellem fuq ix-xogħol ħajja tiegħu personali, vjaġġ interessanti, ikkulurit u ta' ispirazzjoni.